Miljum tal-erba fetaħ l-istaġun tal-insib tal-Malvizz kif ukoll fuq 7 speċi ta' safar tal-għana bi skop ta' riċerka. Imbagħad mill-bidu ta' Novembru se jiftaħ l-istaġun tal-insib għal pluviera. Fi stqarrija l-Gvern qal li l-istaġun għall-insib għall safar msemmija fetaħ wara li kkunsidra rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat Ornis. Fil-każ tal-insib għal Malvizz u l-pluviera, il-Gvern applika deroga fil-waqt li fil-każ tal-ispeċi tal-safar tal-għana bi skop ta' riċerka, il-Gvern mexa fuq il-prerogattiva tiegħu kif intqal mill-Ornis. Dan fl-isfond ta' każ legali li wasal fi stadju ta' opinjoni raġunata fejn il-Gvern wara laqgħa li saret mal-Kummissjoni Ewropea ħejja qafas regolatorju ġdid li indirizza l-maġġoranza assoluta tal-kritika tal-istess Kummissjoni kontra dan il-proġett. Din is-sena kull min se jipparteċipa fil-proġett ta' riċerka fuq l-safar tal-għana se jkun obbligat fost oħrajn jirrapporta kull asfur tal-għana maqbut immedjatament malli ħarrabhom lura fis-salvaġġ, irid ukoll iċempel u mħeġġeġ jiġbed fil-mat. F'każ li n-nassab jaqbad asfur tal-għana b'ċurkett xjentifiku u obbligat ukoll jikteb id-dettalji kollha fil-formula ta' ċriket. Dawn l-obbligazzjoni huma wkoll simili għal dawk li jonsbu għal Malvizz u l-pluviera. Il-kwota nazzjonali għal Malvizz hija ta' 5,000 fil-waqt li għal pluviera hija ta' 700. Fil-waqt li l-insib għal Malvizz huwa sal-aħħar tas-sena, għal pluviera l-istaġun jalaq fl-10 ta' Jannar li ġej. Fi stqarrija l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti innotat li l-argumenti li resqet fil-Kumitat Ornis rigward ir-riċerka l safar tal-għana ġew ikkonsidrati favorevolment mill-Ministru Clint Camilleri. L-FKNK spjegat li kienet konxja mill-pressjoni negattiva li saret mill-Kummissjoni Ewropea biex ir-riċerka ma ssirx u fisem l-eluf ta' nassaba membri tagħha, l-FKNK ringrazzjat lill-Gvern b'mod partikolari lill-Ministru Camilleri.